Jiena qegħdu nvassallu f'isem il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà. Nilqakom, insellmilkom. L-ewwel żewġ kelmiet tiegħi huma ta' stedina, ta' apprezzament u ta' ringrazzjament. Immedjatament ringrazzjament lil Mario li qiegħed wara l-kameras u r-Rita li jmexxu it-TM News u li tawna din l-opportunità sabiex inkun nistgħu norganizzaw din is-sensiela ta' dialogi imxandrin live fuq il-Facebook għal nofsija flimkien. Jiena meta tani din l-opportunità, Mario, għalli tista' ġib il-min trid, titkellem u għandek il-libertà kollha tal-kelma. U nirringrazzjah ta' din l-opportunità. Ma mija jistidint lil Carmelo Borġ, ħabib tiegħi antik, nafu għall-onesta tiegħu u kapaċi ngħid jien anke flimkien inwasslulkom ħsieb fuq xiex taħsbu. Jien nistedinkom. Taqblux magħna, imma nitlobkom fuq dak li se ngħidu aħsbu. Imma taraw intom xi tkun il-konklużjoni tagħkom. Immedjatament lejn is-suġġett. Għaliex sensiela ta' programmi fuq il-ħajja, familja u libertà. Għax qatt ma kellna il-ħajja, il-familja u l-libertà medda daqskemm huma medda illum. L-ewwel, illum għandna sinjal ċar li b'dan il-keos soċjali u morali li qegħdin ngħixu fih inħarsu lejn l-aħbarijiet fatt wieħed biss, il-fatt li llum sirna nħossuna nibżgħu ngħixu li aħna sejf nimxu fit-toroq tagħna. Fatt ieħor, il-Prim Ministru ma jarax ħażin li jmur ikellem maġistrat b'mod privat. Xi ħaġa oħra, illum għandna traċedji li qegħdin isiru taħt l-influwenza ta' droga. Dan il-keos soċjali li f'daqqa waħda f'dan il-pajjiż hekk żbruffa ġef il-wiċċ. L-akkuża tiegħi il-politika liberali illum nafu fiex qed tissarraf. Il-politika liberali illum nafu x'inhu r-riżultat tagħha. Il-politika liberali illum nafu xi tfisser. U dak kollu li qed tfisser u allura immedjatament ngħid din il-politika liberali li qegħdin ngħixu r-riżultati tagħha jeħtieġ li nisfidawha. Jeħtieġ li nofru politika differenti, politika ġdida, politika mhux iktar bażata fuq il-korruzzjoni, fuq il-gideb, fuq is-serq imma fuq l-onestà. Mhux iktar fuq il-firda, l-egoizmu u l-iżolament, imma fuq is-solidarjetà. Politika li kapaċi lil dan il-poplu tagħtih futur, tagħtih tama. Neħtieġu politika ġdida, impenn lejn politika li kapaċi bħala poplu taqgħodna, bħala poplu tagħtina kuraġġ li jkollna tama fil-ġejjieni tagħna. Għax illum minkejja kollox aħna qegħdin nemmnu li lanqas fiduċja fil-ġejjieni ta' pajjiżna stess m'għandna. Inħobb insemmija statistika kienet urid u għadha turi li żgħażagħ fost l-oħrajn lesti li jistudjaw, jiggradwaw u jmorru jaħdmu barra minn pajjiżna. Fejn il-fiduċja f'pajjiżna stess. Minkejja dan it-tkabbir ekonomiku qegħdin nitilfu lil uliedna. U allura rridu nofru impenn favur kif insalvaw il-valur tad-dinjità tal-bniedem, il-valur tal-ħajja, il-valur tal-familja u l-valur tal-libertà. Fejn il-libertà? 40 ilu smajna li anke l-President ta' Malta ġie ċensurat. Għandna gvern fi gwerra mal-President ta' Malta. Tafu x'jiġifieri? Għandna gvern fi gwerra miegħu innifsu. Għax il-President ta' Malta kien innominat mill-gvern biqbil mal-oppożizzjoni. Ma l-President ta' Malta ma tistax taqbad u meta jitkellem ix-xandir nazzjonali jiċċensurah illa għaliex tkellem kontra l-abbort. Qegħdin nindunaw dan il-pajjiż fiex qegħdin naslu
U għal daqstant, ħanaddi l-kelma lil-Karmien. Nhar il-Ħadd 4 ta' frar, 5 ta' frar, skużawni. 5 ta' frar hija jum favur il-ħajja. U f'dan il-jum favur il-ħajja, jiena u Karmenu ddeċidejna li niġu naqsmu ħsibijiet magħkom minn hawn u ftit ieħor wara li Karmenu jaqsam ukoll ħsibijiet tal-introduzzjoni tiegħu fuq dokument li ppubblikaw l-Isqfijiet Taljani. Huwa dokument mod ġeneriku, anke jekk ma temmen f'xejn. L-Isqfijiet bħala grupp ta' awtorità ippubblikaw il-ħsibijiet tagħhom fuq kif qed tiġi medda il-ħajja. U jgħidu le għall-kultura tal-mewt iddettata minn ideoloġiji ta' interessi ekonomiċi. Dan se nkunu qegħdin niddiskutuh fit-tieni parti ta' dan il-programm. Għalhekk nitlobkom tibqgħu magħna, ħanaddi l-kelma lil Karmenu u wara inkomplu niddiskutu din il-kelma u dawn il-ħsibijiet tal-Isqfijiet Taljani imma ma fijiex xi ħaġa li għandha x'taqsam mad-dottrina tal-Knisja Kattolika, ma fl-aħħar mill-aħħar il-qofol tal-valuri umani li huma valuri nsar. Dak xi ħaġa li f'dan il-pajjiż aħna tlifna u minħabba f'hekk qegħdin ngħixu f'dan il-keos soċjali u morali li qegħdin ngħixu fih. Il-kelma tiegħek Karmien. Grazzi Edwin, ringrazzjak tal-istedina. Biex nagħmlu ċara dina mhux qed nagħda bħal xi xandira politika, ma xandira pjuttost soċjoloġika biex nifhmu aktar u nippruvaw nifhmu s-soċjetà qed ngħixu fiha u s-sitwazzjoni qed ngħixu fiha. Naħseb jiena li minn kull min ġenwinament u mingħajr l-ebda nuċċali ta' kull politiku josserva s-soċjetà Maltija bħalissa jaf li hija soċjetà għaddejja minn kriżi ngħidu l-eżistenzjali tal-eżistenza tagħha stess. Ġifieri essenzjalment għandna sitwazzjoni fejn is-soċjetà Maltija qed tgawdi mill-frott qares ta' soċjetà soċjalment saret liberali, f'daqqa liberali fis-sens mhux klassiku. Liberalizmu klassiku kien liberalizmu favur aktar l-opinjoni ħielsa u l-kummerċ ħieles, jiġifieri. Mhux dak il-liberalizmu, ma qed nitkellmu fuq liberalizmu pjuttost aktar globalizmu li huwa kważi dommat, pjuttost opinjoni qed jiġu imposti wara ħares oħra konti u ma tiġi kkanċellat. Rajna milux il-każ ta' Matthew Grech li taqbel jew ma taqbilx miegħu dal-bniedem għax wara opinjoni fuq ħajtu ma qalx kif l-esperjenza tiegħu. Sa jekk hux qed iħossu hekk jew le personali qas nindaħallu jien, imma dal-bniedem ċensurat ħajt l-qorti, ġifieri affarijiet li laqqas għandna pajjiż ċivilizzat laqqas għandhom isiru daw. U min jaħseb li dinha xi rebħa xi ħadd jifhem li llum qabdu li l-Matthew Grech għadha fida taħbdu lilek, jiġifieri ndaħlu f'moħħna din ħaġa. It-tieni ħaġa naraw soċjetà mhix organika fis-sens li tliet pilastri taċ-ċiviltà nisranija oċċidentali seħla li trid li huma l-familja, il-tradizzjoni u l-proprjetà jispiċċaw jiġu mormija u tiġu mfarka sempliċement sabiex tiġi il-ħajja bbażata fuq flus u minn għandu l-iktar flus jista' jirbaħ u jagħmel li jrid essenzjalment. U għandna din il-kwistjoni tlefetilna l-familji u s-soċjetajiet tagħna fi kriżi tant li llum il-ġurnata jekk tara anke sempliċement esperjenza komuni għal koppji sa ftit ta' snin ilu ġifieri jsibu dar fejn joqogħdu qabel kulħadd kien isib koppja minn żewġ isib post tibni anke jekk ikun ikollok ġob normali. Llum il-ġurnata dawet kulħadd inkutat kif ħajbni familja, kif ħajsib fejn joqgħod taħsebha kif ħajrabbi familja. Jekk jridu l-ulied kemm tista' jkollok iktar minn tifel wieħed, anke tifel wieħed jew tifla waħda sar diffiċli. Għalfejn dan kollu riżultat ta' soċjetà ekonomikament ngħidula neoliberali fejn essenzjalment l-alla sar is-suq u din is-soċjetà dominata minn kumpaniji kbar li jibbażaw fuq duħħan ħanajdu hekk li qed iwasslu biex pajjiżna spiċċa laboratorju kbir ta' sperimentazzjoni soċjali. Mingħajr ma noqgħod nidħol fuq li huwa partit jew ieħor, jiena nemmen li żewġ partiti għandhom id-dnubit tagħhom u mhux se noqgħod niddefendi dak il-partit tas-skapju tal-partit ieħor. Jekk iridu jibidlu daqsxejn jibdew jitkellmu l-affarijiet kif huma kif suppost. Allura qed ngħidu dana dad-dokument kif rajt dad-dokument tal-isfijiet Taljani kif qal Sieħ Biedu mhux domma ta' fidi, dokument hemm punti wieħed jaqbel magħhom u wieħed ma jaqbilx, però tajjeb li niddiskutu anki vuċijiet alternattivi speċjalment fuq id-difiża tal-ħajja
Jiena nemmen li d-difiża tal-ħajja u li għal-pen tax-ċiviltà għandha tinbena fuq il-valuri tradizzjonali tagħna li huma biżgħat fuq il-Kristjaneżmu u tradizzjoni umana li tiġi minn ħassieba antiki bħal Platoni, Aristotile u ħassieba oħrajn anke medjevali bħal Tomas d'Aquino għal ħassieba moderni. Illi dawn kollha bażikament għandek xmara waħda li tibni d-dinjità tal-bniedem. Il-bniedem x'inhu u x'inhu postu fl-univers u x'inhu postu fis-soċjetà. Naħseb illi nistgħu nagħtu l-kelma għal Mela, minn ftit ieħor ħanaddu għal din id-diskussjoni li kif qegħdin tindunaw hija wiesa. Grazzi, nsellmilkom ukoll li qegħdin magħna, ibqgħu magħna minn hawn ftit ieħor niddiskutu flimkien. Id-dialogu huwa miftuħ. Għal-kultura tal-mewt id-dettata mill-ideoloġiji u l-interessi ekonomiċi. X'suġġett tqil dan? Meta ngħid tqil għax responsabbli. U rrid inkompli minn fejn ħalla Carmenu. Għax Carmenu b'dak li qal din id-diskussjoni tefaħħam fil-għeruq tagħha. L-ewwel, ejjew nibdew. Ma jfissirx li jekk nitkellmu fuq valuri insara, valuri umani li fuq kollox kif qal Carmenu huma l-valuri insara dak li tradizzjonalment aħna ġustizzja, solidarjetà, fraternità, familja, id-dinjità tal-bniedem, id-dinjità tax-xogħol, dawk huma l-valuri. Nużaw il-kelma nsar. U meta nużaw il-kelma nsar ejjew ma nibżawx. Ma jfissirx li aħna sa nitfgħu il-ħajja lura. Ġalli kont fuq programmi jgħidu li minti jekk titkellem fuq valuri sar tfisser sa mmorru 2000 sena lura, sa mmorru 200 sena lura. Aħna meta nitkellmu fuq dawn il-valuri għax irridu niddefendu s-soċjetà tagħna minn dan il-ħamma li qegħdin ngħixu fih u naqlawha minn dan il-labbis li qegħdin fih, labbis tal-mewt. Illum qegħdin nitkellmu fuq kultura tal-mewt. U allura ma nibżgħux nitkellmu fuq il-problema, naħsbu fuq il-problema, naraw il-problema minn fejn ġejja, il-problema li qegħdin ngħixu fija fil-preżent bħalissa, il-fatt li aħna anke l-Prim Ministru stess qal jiena it-tifla tiegħi nibża li timxi fit-toroq tal-belt għax tħossha unsejf. Dawn huma ħsibijiet ta' ħafna nies. Għaliex għandek tħossok unsejf dan il-pajjiż? Għaliex għandna jkollna persuna bħal Matthew Grech li għax esprima esperjenza ta' ħajtu it-tella l-qorti. Nerġa' nsemmi għalfejn għandna l-President ta' Malta li għax semma l-abbort waqt diskors jiġi ċensurat. Għalfejn għandna droga llum imxerda ma' kullimkien f'dan il-pajjiż u kull fejn tmur anke jgħidu li waqt partis anke ta' praċettu griżma u tiġijiet ikun hemm droga. U rieħa tal-ħaxixa x'xomma kullimkien. Għalfejn minn hawn ftit ieħor kulħadd jista' jkabbar 3 pjanti u jista' jżomm 5 grammi ta' ħaxixa fuqu għal min irid komda, għal min irid tqallaw il-flus. Imma għalfejn din il-kultura tal-mewt. U allura aħna ħanibqgħu nerqu bħala pajjiż fil-kultura tal-mewt dawn id-deċiżjonijiet kollha li aħna qegħdin ngħixu huma kollha riżultat ta' deċiżjonijiet politiċi. Ma ħodim mill-gvern, ma ħodim mill-gvern u l-oppożizzjoni flimkien. Kif qal Carmenu, m'aħniex nitkellmu f'isem partit, m'aħniex qegħdin nitkellmu billi nsemmu l-politika dibattitu politiku, imma huwa dibattitu soċju politiku. Għax dan il-pajjiż idu npoġġuh taħt il-lenti u ħajjitna l-ħsibijiet tagħna. Irridu naħsbu dwarhom. Is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fija hija sitwazzjoni riżultat ta' deċiżjonijiet politiċi. Daqstant ieħor tkun il-politika li toħu deċiżjonijiet politiċi li jridu jaqlawna minn dan l-abbiss minn dan il-ħama li qegħdin ngħixu fih. Il-mewt daħlitna fil-kultura tal-politika daħlitna fil-kultura tal-mewt. U l-politika tittoħroġna minn din il-kultura tal-mewt, imma jekk il-politika liberali ta' xejn mhu xejn, ta' min qal then justifies the means li kważi kulħadd beda jaqbel ma' din it-tip ta' politika l-aqwa li tasal u l-kif ma jimpurtax.
Imma ejjew nifhmu li kif tajduli meta tiltaqgħu miegħi ħafna minnkom tlifnihom il-valuri. Nafu għalfejn wasalna fejn wasalna għax tlifna il-valuri. ċoe x'għandna bżonn nerġgħu lura għall-valuri. Ma jfissirx irridu stat konfessjonali li jaġixxi skont il-kmandamenti tal-Alla, ma jfissirx. Imma fl-istess ħin il-ġustizzja tkun ġustizzja tajjeb tkun tajjeb. Is-sewwa jeżisti u l-ħażin jeżisti. U ma nistax bħallu. Jeżisti ix-xejn mhu xejn. U s-sewwa kollox sar sewwa anke l-ħażin. U l-gideb m'għadux ħażin u s-serq m'għadux ħażin. U allura għalhekk għandna il-korruzzjoni għax dan l-istat nistgħu nilleġislaw il-korruzzjoni u ngħidula tajba. Is-serq nistgħu ngħidulu tajjeb. Li toqtol taħt l-influenza ta' droga nista' ngħidulu tajjeb. Għax għandna soċjetà qed tifqa' liż-żgħażagħ bid-droga, ixxenna t-tfal tagħna għad-droga, ixxenna l-tfal tagħna għall-vjolenza. Ħbib tiegħi, il-familja, x'bajna nkissru fija? Li f'pajjiżna tridu niddiskutuh il-qudiem għax kull nhar terba' sa nibdew niltaqgħu għal dan l-appuntament ta' kull nhar ta' kull ġimgħa, kull nhar jiġifieri tal-darba fil-ġimgħa kull nhar terba'. Imma x'da rridu niddiskutu. Għaliex pajjiżna għandu l-inqas birth rate. Ħa nispiċċaw pajjiż li mhux qed jikber, qed jiġkien. Għalfejn 90% kważi xi ħadd qalli ta' trabi mwildin f'Malta huma ta' nisel barrani u t-tfal tal-Maltin fejn. U allura kemm jiġi f'postu li għall-kultura tal-mewt iddettata minn ideoloġiji u interessi ekonomiċi. Interessi ekonomiċi. Illa għaliex kollox minħabba l-flus. Il-kawża ta' da kollu, it's all about money. Għax tajna lilna nfusna bħala pajjiż lill-Alla tal-flus. U rridu din il-politika, rridu nitkellmu hekk fil-politika, ma m'għadux iktar il-politika li nisimgħu waqt il-budget. Il-politika vera hija dawn is-suġġett illum. Għax intom fid-djar tagħkom familji ġenituri anzjani, żgħażagħ tfal. Dawn huma l-problemi li din tiltaqgħu magħhom. U allura meta qegħdin nitkellmu fuq dan din is-suġġett, id-dinjità tal-bniedem, il-ħajja, il-familja, il-libertà. Qegħdin nitkellmu fuq l-istandard tal-għejxin, il-kwalità tal-għejxin tagħna. Dan id-dokument interessanti ferm jgħid insib is-sentenza li xtaqt li nikkwota magħkom. Isejħilna biex nedukaw ġenerazzjonijiet il-ġodda lejn il-gratitudni għal-ħajja li jirċivew u lejn l-impenn li jħarsuha b'għoża sew fihom u f'oħrajn. Dan hu l-qofol li rridu naraw kif nitkellmu, kif noħolqu kultura ta' gratitudni lejn il-ħajja, kif noħolqu kultura fejn is-soluzzjonijiet tal-problemi ma jibqgħux jinstabu fil-mewt, għax illum qegħdin u jiena nieqaf u ngħaddi l-kelma l-Karmen u mbagħad nerġgħu nkomplu. Kif jgħidilna dan id-dokument? Il-mewt, din il-kultura liberali, il-kultura tal-mewt, li rridu niġġieldula. Qed toffri l-mewt bħala soluzzjoni għal problemi tagħna. Għaliex għandna noffru l-mewt bħala soluzzjoni għal problemi tagħna u ma nofrux il-ħajja bħala soluzzjoni għall-isfidi għal problemi tagħna. Kammi. Mela, naħseb irridu nifhmu kelma li forsi ma tantx aħna familji għamlu ħafna familja magħhom, ma tantx nisimgħuha, il-kelma hija fluwida, soċjetà fluwida. Dinha ġejja minn kien hemm wieħed ħassieb Pollak jismu Zygmunt Bauman li fis-snin 60 kien telaq mill-Polonja, kien ħareb mill-Polonja, ngħidu fis-żmien meta l-Polonja kienet taħt reġim komunista u kienet għaddejjem fażi antisemitika dan kien ludi. U kien ħarab mill-Polonja kien ma ġewwa l-Università ta' Oxford, dik mill-Sales tal-Oxford. Li dana kien benjera mill-filosofija, ovvjament. U kien anki jitkellem fuq li s-soċjetà nedha postmoderna, ġifieri soċjetà
li qed ngħixu fija dak iż-żmien qiegħda titwieled is-sena tas-sin 60, taqrib ta' sin 60, u xi darba nitkellmu fuq u għaliex bażikament qed inħossu l-effetti ta' dak it-taqlib illum, għax illum dak li kienu żgħażagħ fis-sin 60 huma nanniet. Immaġinaw, 3-4 ġenerazzjoni li għabbe huma mhux f'Malta biss imma ngħidu fid-dinja Occidentali kollha. Allura ta' Sigmund Bauman kien ħarġ l-idea li s-soċjetà ta' wara żmien moderni hija soċjetà fluida, m'għandek xejn stabbli, m'għandek l-ebda xejn, jekk il-familja hija fluida, filli għandek familja filli ma tibqax teżisti, jekk għandek idejat huma fluidi filli għandek opinjoni mod u filli tispiċċa b'opinjoni ieħor. Ġifieri kollox huwa fluid, ma xejn huwa stabbli, ma xejn ħajbqa' l-istess. U ovvjament dina s-soċjetà hawnhekk japplika b'mod prattiku, f'liema sens. Fis-sens is-soċjetà Maltija, f'daqqa waħda f'dal-aħħar snin, bejnija dak li kien dejjem ċertezza bejn jikrolla. Dak li dejjem qedna l-Maltin għandhom dal-valuri, dawn il-valuri tal-Maltin. Illum anki l-valuri qasna fuq x'inhuma. Ħafna drabi nisimgħu fuq EU values, il-President tal-Ewropa tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola dejjem isemmi EU values. Ma x'inhuma dawn EU values? Ħadd ma jaf x'inhuma dawn EU values. Jiġifieri huma fluidi. Għaliex qed ngħidu dan, għaliex ħafna drabi x'jiġri mela għandek soċjetà fejn il-familja ma tibqax teżisti. Hawnhekk jidħol isemma Edwin il-rati ta' twelid Malta ma l-inqas rata ta' twelid fl-Ewropa. Li qed inkwetanti, s-soċjetà tagħna b'dan ir-rata qas tibqa' vijabbli f'20-30 sena oħra nidubbi ta' jibqa' ikun hemm sens aktar ma tibqa' indipendenti jekk ma jkollix ulieda, m'hemmx futur. Fuq kollox anki l-istess identità tagħna hija fluida. Ħafna drabi nitkellmu fuq il-ġeneru u jekk hux raġel u wara, ma anki jekk aħniex aħna xekk, bil-kemm anki jekk aħniex bnedmin qed nistaqsu ħseb wara. Jiġifieri u dan kollu ħaġa waħda mbagħad hawnhekk hawnhekk tidħol l-ekonomija neoliberali. L-ekonomija neoliberali li ħafna drabi tinbena minn dawn il-kumpaniji kbar multinazzjonali, u m'għandux ninsew li Malta għandna ħabs sieħa ta' servizzi finanzjarji wkoll tal-gaming li huma senza ma' kumpaniji barranin, bażikament, ma nafx li hawn xi kumpanija tal-gaming Maltija, jew jekk hawn ma jidhirlix li baw pratikament filli hawn filli jitilqu. Fluid capital, jiġifieri l-capital ġej u sejjer, fluid labor force, jiġifieri nies m'għandhomx rabtiet. U din tagħmel sens għall-ekonomija neoliberali, se jifdal mis-soċjetà Maltija. Ovvjament is-soċjetà Maltija li trabbejna fija aħna dika hija ostaklu għal dak proġetti kollha. U jridu nifhmuha illi l-isfijiet Taljani jitkellmu fuq il-kultura tal-ħajja u jsemmu ħafna punti minn il-kultura tal-ħajja biex iddettata minn konsiderazzjonijiet ekonomiċi. Fil-verità, qabel ma nitkellmu fuq kultura tal-ħajja rridu nitkellmu fuq stat ta' ħajja li qed ngħixu bih li jekk huwa ħajbqa' fluidu m'għandniex ċertezzi ta' xejn. Issa, dwar il-familja, dwar il-ħajja, per eżempju l-sfid Taljani ma jitkellmux biss fuq l-abort, ma jitkellmu fuq affarijiet oħrajn, kwistjoni ta' migrazzjoni u affarijiet minn daw. Mhix se jidħol fil-fond għax dawn affarijiet naħseb rridu ndiskutuhom suġġett, imma nsemmu biss li l-Kristjaneżmu, ċiviltà Kristjana Kattolika u anki dawk li mhumiex insara ma ġew formati biċ-ċiviltà Nisranija, fis-sens li għandek il-fidi Kattolika, il-fidi Nisranija li qed jemmen fir-relazzjoni mad-Divin. Jiġifieri jitlob konvint li għalha jeżisti u għandu pjan għalih, dak huwa l-fidi Nisranija. Però mbagħad għandek iċ-ċiviltà Nisranija li hija riżultat ta' dik il-fidi, però mhux neċessarjament min jgħix fija u japprezza jkollu fidi ħanajdu hekk, imma jkollu apprezzament. U anki wkoll il-ċiviltà Nisranija li titraċċew anke minn perjodu pre-Kristjan, ġifieri kif qed qabel kellek filosofi Aristotele, Platone, Sokrate u oħrajn, Seneca, speċjalment fejn tidħol l-etika, l-idea ta' etika u ta' sagrifiċċju tgħidu l-stoiċiżmu, ma kollha li b'xi mod ħaltu mal-Kristjaneżmu, ġifieri wieħed kellu sintesi mal ieħor. Allura meta nitkellmu fuq il-valur tal-bniedem, iċ-ċentralità tal-bniedem, li inti dak li tagħmel ma tagħmlux għall-ekonomija ma tagħmlu għall-bniedem. Dan ġej minn tradizzjoni ta' valuri. Dawn illum il-ġurnata tiġu mhux biss mistoqsija, ma ġew mneħħija. U naraw anke fid-dibattitu fuq l-abort, bdejna jekk hux embryon jew fetu jekk hemm xħajja fih, u spiċċajna llum il-ġurnata kien hemm min ipproponna barra minn Malta ma
Malta ħadd tiġi wkoll għax kollox se tiġi minn li saħan sitta trabi ta' twelid u ta' ftit xhur fil-ħajja mhumiex bnedmin għax m'għandhomx raġuni, allura nistgħu noqtluhom l-infantiċidju. Ġifieri waħda m'għandux bira qed nitkellmu fuq l-ewtanasja fil-pajjiżi bħall-Olanda u l-Belġium, ġifieri hemm anki li min għandu anki depressjoni, għal ġik jibgħu nħossu depress hija raġuni għalfejn jitlob l-ewtanasja. Issa immaġinaw x'venues ta' kriminalità se tiftaħ din għax ikollok xi ħadd anzjan miskin depress, forsi jgħiddu ma la familja tgħidu isma' dan rridu nirtuh ta' nikkonvinċuh li hemm bżonn jagħmel l-ewtanasja. Tifhmu qed nitkellmu fuq dik nisimgħu slippery slope. U rridu noqogħdu attenti ħafna. Li bit insemmi wkoll li l-kultura tal-mewt hija xi ħaġa fat l-isfiet Taljani jisħu fuqha hija kwistjoni serja. Tħallux il-politikanti jiddettaw il-kuxjenza tagħkom. Tħallix għax il-politikant favorit tiegħek huwa favur l-abort jew inkella jgħidlek isma' dan mhux abort, ta' inti għalfejn mela mhux abort, għax ħalli l-politikant favorit tiegħek. Jew inkella il-politikant favorit tiegħek ta' xhur kien kontra l-abort imissa l-konsiderazzjoni ġi kontra kien favur l-abbuż bl-IVF li konna qed naraw, ġifieri l-liġi li għaddiet fil-bidu tas-sajf. Daqqa waħda ġi kontra l-abort li l-loġika tiegħu ssib f'dik il-liġi li għaddiet fil-bidu tas-sajf. U stajna nbiddel il-femti għax laqwa l-politiku favorit tiegħi. Ibni daqsxejn aħseb moħħok. Dil-ġimgħa rajt statistika kien jagħmel fuq it-Times jekk nisir żball. Li Malta l-iktar pajjiż fejn il-fiduċja fil-politikanti waqgħet b'daqqa fl-Ewropa kollha, ġifieri kellek kollas. Dan għaliex hija ċara u għall-ħares mhux hekk. Raġuni sempliċi l-politikanti Maltin tant qegħdin ikunu fluidi huma stess. Ġifieri fil-li ma tistax tgħid ġidaw x'inhuma l-valuri tagħhom. Kif nista' identifika ruħi ma' dawn in-nies li huma ideoloġikament fluidi, ġifieri dan m'għandhom l-ebda bażi, ġifieri jekk jaħseb li ħajġib il-voti dana ibiddel il-prinċipju kollha jekk għamel 20 sena jitkellem mod, f'20 sija x'ħaseb illi bħajbaħ ċertu ammont ta' voti ibiddel ġi fluidu la bil-forsi il-prinċipji tiegħu. Ġifieri essenzjalment aħsbu daqsxejn moħħhom anke meta nisimgħu dak kliem. U l-valuri, il-pedament tal-valuri tiegħek fejn qegħdin u pivawżhom magħhom. Anke jekk il-politiku favorit tiegħek qed tmur naħalhom, inti m'intix il-politiku favorit tiegħek, inti aktar importanti, inti l-votant li bit-taxxi tiegħek qed iżomm dak il-politiku fil-parlament bażikament, inti l-employer tiegħu. Tifhmu jerġa' ibiddel prinċipju inti għandek dmir li titfa' out of job, jiġifieri. Ekku, jiena dejjem bdejt inkompli minn fejn ħalla il-persuna li kun qed jitkellem miegħi f'dan il-każ Karmenu. Imma ejju npoġġu ftit ħsibijiet qudiemna ħbib tiegħi. L-ewwel, ħanibdew nkunu ċari. Jiena u Karmenu ma ġejniex hawn biex nikkomodaw. Ma ġejna biex niskomodaw. Jiena u Karmenu ma ġejniex hawn biex inħallu l-status quo, ma biex nisfidaw. Jiena u Karmenu ma ġejniex hawn biex ngħidu kollu sejjer tajjeb jew kollu sejjer ħażin, ma biex nitolbukom taħsbu. Ninqdew u sa ninqdew kull nhar ta' erba' u meta niltaqgħu b'dokument jew inkella b'artiklu li xi ħadd seta' jkun kiteb u nġibuh anke magħna jiddiskuti magħna. Imma l-importanti li jkollna dialogu, l-importanti li naħsbu u l-importanti li nkunu liberi minn min naħsbu li għandu għal qalbu il-ġittana. Għax illum qegħdin naraw li bid-deċiżjonijiet politiċi li ttieħdu, speċjalment meta l-politiċi weduna il-kultura liberali li llum qegħdin nindunaw li hija l-kultura tal-mewt, li dak li lidna ġem wiegħed is-sama fl-art, illum mhijiex is-sama fl-art. U nirrikorri mill-ewwel għal dan id-dokument. Nerġa' li l-kultura tal-mewt iddettata minn ideoloġiji u interessi ekonomiċi. F'Malta għaddejna minn esperjenzi fejn jekk illiberalizzajna l-ħaxixa x'kien l-interess biex xi ħadd jagħmel il-flus. Dak li jfisser kultura tal-mewt iddettata minn ideoloġiji l-ideoloġija liberali u l-interessi ekonomiċi għax hemm il-flus. Jekk il-gvern qed jipproponilna l-liġi tal-abort li nafu li m'hemmx bżonna qatt ma kien hemm każ
għal xiex daw l-emendi nresquhom għax qatt ma mar tabib il-ħabs, qatt ma marrithom il-ħabs. Ma kienx hemm bżonnhom wara din il-proposta hemm il-flus. Fuq kull proposta li tresqet hemm il-flus. Jekk għaddejna minn eżempju ta' the uglification of Malta, kerraħna dan il-pajjiż. Illum irċivejt minn numru ta' bdiewa Edwin tkellem għax ara r-raba tagħna kif qed jittieħed. Jittieħed għal spekulazzjoni u jittieħed il għaliex qed jiġi kważi meqrud. Ukoll għandna problema il għaliex hemm il-flus. It-tieni ħsieb li rid naqsam magħkom u nibdew ukoll naslu biex nagħlqu meta d-direzzjoni tagħmel is-sinjal li qegħdin naslu biex nieħdu il-ħin tagħna. Dan id-dokument qed jagħtina sfida. U jiena u Karmenu magħkom rridu nieħdu din l-isfida, ma rrid nistieden żgħażagħ jieħdu din l-isfida. U din l-isfida tgħidilna hekk. Jum il-ħajja huwa nhar il-ħadd li ġej, u nhar il-ħadd li ġej, skużawni jaħbad il-5 ta' frar. Jum il-ħajja iġeddet il-fidi tal-Kattoliċi fil-Vanġelu tal-ħajja. L-impenn biex nikxfu il-maskri tal-kultura tal-mewt. Il-ħila li nippromovu u nwiżnu azzjonijiet konkreti għal ħarsien tal-ħajja. Ħbib tiegħi, jiena u Karmenu magħkom u dak kollha li sa nistiednu, imma nixtiequ. Dan huwa terms of reference tagħna li qegħdin naħdmu għalih anke fil-moviment Solidarjetà, ħajja, familja, libertà. Fejn m'hemmx ħajja m'hemmx familja, fejn m'hemmx ħajja u fejn hemm il-ħajja u hemm il-familja, jekk m'hemmx libertà laqsa tikber il-ħajja, laqsa tikber il-familja. Fejn m'hemmx libertà l-ħajja ma tilħaqx il-milja tagħha u l-libertà tiggarantixxi li l-ħajja tilħaq il-libertà tagħha. Imma l-familja tiggarantixxi li tkompli tiżdied il-ħajja imma fil-libertà. U dawn huma 3 valuri li rridu nisfidaw il-poplu Malti jaħseb dwaru. U dawn huwa terms of reference tagħna. L-impenn biex nikxfu il-maskri tal-kultura tal-mewt. Illum ikollna nibqgħu hawn. Komplu ddiskutu. Komplu ddiskutu magħna fuq il-Facebook tat-TM News. Imma ltaqgħu magħna nhar l-erba' u l-erba' ta' wara u dan huwa dialogu li bdejna fil-mixja mill-lokalità l-oħra li ilu inkompluh b'dan il-mod u l-qudiem nerġgħu inkompluh anke ma' dawn il-programmi fid-dialogu mill-lokalità l-oħra li għaddi dal-istaġun tal-Kesħa fejn kulħadd jieħu pjaċir ikun miġbur id-dar. Meta terġa' t-temp jippermettilna nerġgħu ukoll ma' dawn il-programmi noħorġu u niltaqgħu f'lokalitajiet differenti. Imma għamlu tagħkom dan l-impenn. U dan mhux impenn biss ta' minnu Kattoliku. Kattoliku għax jimpurtak li tkun uman. Jimpurtak li tħossok li inti bniedem. U għax Kattoliku tajt jien bniedem. Jien jimpurtani mid-dinjità, mill-valur tad-dinjità tal-ħajja. Jien jimpurtani mill-valur tal-familja. Jien jimpurtani mill-valur tal-libertà. Jekk m'intix Kattoliku, ibqa' magħna, ma ġara xejn. L-importanti emmen li fuq kollox inti bniedem. Ejjew nemmen. Inti bniedem. U jekk kien bniedem xorta nsibu bażi komuni, common denominator, fuq fejn naqblu. Naqblu biex il-ħajja nirrispettawha. Intuwa ċans tieħu l-ħajja. Għax min irid joqtol il-ħajja bil-kultura tal-mewt u dak li jfisser interessi ekonomiċi. Meta warrabna l-valuri u ħana laqbda neħsieb, taf lil min daħħalna? Alla tal-flus. U l-flus bdew jiddettawna. U l-politiċi li warbu l-valuri imbagħad il-missjoni tagħhom ma baqgħetx li jġibu l-qudiem il dawk il-valuri f'pajjiżna, setgħu kienu valuri demokristjani tal-Partit Nazzjonalista, setgħu kienu valuri soċjalisti tal-Partit Laburista. Illum dawk il-valuri żvinaw, sfaxxew, sparixxew. Imma sar hemm Alla wieħed issa li jikmandawhom kollha, Alla tal-flus, Alla tas-serq, Alla tal-korruzzjoni, Alla tal-mewt.
U aħna rridu nisfidaw dak alla tal-flus. Li għandna suġġett ieħor, alternattiva, li lilna jtina tama fejn nistgħu ngħidu għandna fejn nieħdu nifs. Nagħlaq. 4 tiem ilu meta kellna politiċi ta' stoffa. U kif qal Karmenu, il-ħajja ma kienx daqshekk fluida, ma valur kien valur, prinċipju kien prinċipju, bniedem kien bniedem. Politiku tajt dan raġel onest, jew mara onesta, għax kellhom prinċipju. Storja waħda tridu żommu f'moħħkom. Meta bniedem jitlef il-flus, ma jkun tilef xejn. Meta bniedem jitlef saħħtu, ikun beda jitlef xi ħaġa. Meta bniedem jitlef il-prinċipju, ikun tilef kollox, għax ma jkunx ta' kelma. U jekk fil-politika tagħna nitilfu l-flus, ma tlifna xejn. Jekk il-politiċi jitilfu s-saħħa politika tagħhom jerġgħu jirbħuha. Ma jekk jitilfu l-kelma l-prinċipju, ikunu spiċċaw qasbad ix-xejjer marriet dak li qal Karmenu fluidi. Meta jkunu fluidi jfisser li mbagħad warrab il-valur imma l-flus jieħdu over. U meta neħħejna l-ideoloġiji daħal alla tal-flus. U alla tal-flus meta l-flus bdew isiru jiswew kollox, il-bniedem ġemma jiswa xejn. U allura kif qalulna f'dan id-dokument li sfejt Taljani, il-kultura tal-mewt, il-liberalizmu x'beda joffri. Il-mewt bħala soluzzjoni għal problemi tagħna. Ma dak aħna ma naqblux. Iltaqgħu magħna ħalli kull nhar ta' erba' ikolna diskussjoni biex il-dan il-pajjiż insalvawh. Intuħ l-alternattiva tal-kultura tal-mewt. Imma aħna ngħidu iva għall-kultura tal-ħajja. Niltaqgħu.